Mart il-Prim Ministru u l-President tal-Special Olympics Malta Dr. Lidja Qabela kellha messaġġ b'saħħtu favur inizjattivi ta' inklusività għal nisa b'diżabilità intellettwali permezz tal-isport waqt diskussjoni li saret is-Sibt filgħodu f'Berlin qabel il-ftuħ tal-logħob dinji tal-Special Olympics. F'diskussjoni ma' akademiċi, atleti u rappreżentanti ta' qdiet internazzjonali, Lidja Qabela mhux biss fisret dak li qed tagħmel Malta biex tindirizza sfidi li jkollhom il-persuni b'diżabilità, iżda anki l-messaġġ qawwi li tibgħat Special Olympics li tiċċelebra l-ħiliet u l-potenzjal ta' kull persuna. Hija saħqet li pajjiżna ntrefal fuq mill-mentalità li l-isport huwa assoċjat biss mal-irġiel u nnutat kif b'inizjattivi li qed jittieħdu f'diversi dixxiplini sportivi in-nisa qed jinvolvu ruhom dejjem aktar fl-isport. Tajna wkoll diversi eżempji li Special Olympics Malta tagħmel ġewwa pajjiżna u kena ċans ukoll niddiskutuhom ma' atleti oħrajn. Kien ta' pjaċira li hawnhekk li naqsam dawn l-esperjenzi tiegħi flimkien ma' atleti oħrajn ma' organizzazzjonijiet oħrajn biex inkomplu niġġieldu wkoll l-istigma kontra d-diżabilità intellettwali u biex fuq kollox inkomplu nagħtu kuraġġ lil dawn l-atleti tagħna. Fil-kapitali Ġermaniża Lidja Qabela spjegat li pajjiżna jrid ikompli jsaħħaħ ix-xogħol li qed isir favur l-indipendenza tal-persuni b'diżabilità b'diversi opportunitajiet. Semmet il-fatt li fl-aħħar snin ir-rata ta' parteċipazzjoni tal-persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol irdupjat u nutat kif min iħaddem jirċievi appoġġ u inċentiv biex iħaddem persuni b'diżabilità. Lejn tmiem id-diskussjoni Lidja Qabela fissret l-Special Olympics bħala raġġ ta' tama l-persuni b'diżabilità u awgurat lill-atleti kollha f'Berlin għall-logħob dinji tal-Special Olympics.